Ministri għas-Saħħa mis-Seychelles, il-Bahamas, Barbados, Grenada, il-Montenegro, rappreżentanti ta' Belize u tal-Għaqda Dinjija tas-Saħħa laqgħu l-istedina tad-Deputat Prim Ministru u Ministru għas-Saħħa Chris Fern għal-laqgħa dwar l-użu tat-teknoloġija fil-qasam tas-saħħa f'pajjiżi b'popolazzjonijiet żgħar. Fil-Ministeru għas-Saħħa, Deputat Prim Ministru Fern esprima s-sodisfazzjon tiegħu għal din il-laqgħa importanti u sostna li din hija essenzjali sabiex jiġu diskussi sfidi u realtajiet komuni fil-qasam tas-saħħa li jaffaċċjaw dawn l-istati żgħar. Huwa ħeġġeġ twaqqif ta' netwerk internazzjonali tal-Ministri għas-Saħħa tan-Nazzjonijiet Żgħar li jista' jkun appoġġjat mill-Għaqda Dinjija tas-Saħħa nnifisha. B'hekk ikun hemm forum strutturat fejn pajjiżi żgħar jaqsmu bejniethom l-aħjar prattiki fil-qasam tas-saħħa u jitalmu minn xulxin. Importanti li pajjiżi żgħar mhux biss fejn jitlu relazzjonijiet bejnietna manka ġo fora internazzjonali ninaqdu flimkien biex bekk nkunu nistgħu waslu l-ħen tagħna anka fejn fora internazzjonali ma' pajjiżi ferm akbar minna. Id-Deputat Prim Ministru appella wkoll sabiex il-pajjiżi f'kollaborazzjoni mal-Għaqda Dinjija tas-Saħħa jaħdmu fuq sistema ta' teknoloġija komuni ta' records elettroniċi tal-pazjenti sabiex ikun possibbli li l-pazjenti jagħtu aċċess għall-informazzjoni tas-saħħa tagħhom lit-tobba rispettivament mill-pajjiż minn fejn ikunu qed jaċċessaw il-kura. Waqt din il-laqgħa l-Ministri għas-Saħħa nataw preżentazzjoni dwar l-użu tat-teknoloġija diġitali fis-sistema tas-saħħa Maltija. Ġie spjegat kif l-użu tas-servizzi bħal reġistri elettroniċi tal-pazjenti, it-telemediċina, il-monitoraġġ mill-bogħod tal-pazjenti u teknoloġiji oħra qegħdin jassistu lill professjonisti tas-saħħa biex joffru servizz aħjar u iżjed effiċjenti lill-pazjenti. Minn barra l-interventi tal-Ministri għas-Saħħa intervjena wkoll b'mod virtwali id-Direttur Reġjonali Ewropew tal-Għaqda Dinjija tas-Saħħa Hans Kluge. Huwa ringrazzja lil Malta ta' din l-inizjattiva filwaqt li elenka numru ta' servizzi teknoloġiċi li l-Għaqda Dinjija tas-Saħħa qiegħda tħeġġeġ lil pajjiżi membri jimplementaw għat-titjib globali tas-servizz tas-saħħa.